Permezz tax-xogħol siewi li qed iwettaq il-Gvern l-Unjoni Ewropea qed taraf li qed jiżdied it-tkabbir ekonomiku u l-ammont ta' impjiegi f'pajjiżna. Sqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza attività politika fi Pjazza San George il-Belt Valletta. Min-naħa l-oħra mingħajr ħafna ċerimoni, dan il-Gvern niżżel id-deficit tal-pajjiż u dawwar ir-rotta tal-iżbilanċi ekonomiċi. Dan meta Simon Busuttil kien ibeżża li Gvern Laburista kien se jmur jitlob bailout. Il-Prim Ministru ara fil-bżonn li jkompli jiżdied ix-xogħol. Semma li familji Maltin jitnaqsulhom il-kontijiet tad-dawl minn dan ix-xahar u sena oħra jonqsu l-kontijiet tan-negozji. U l-prezz tal-fuel inżamm stabbli filwaqt li l-prezz tad-diesel jiggarantixxi stabilità. Gvern nazzjonalista kien se jdaħħal taxxa ġdida fuq l-iskart, iżda dan il-gvern se jkun qed jagħmel pjan ta' kif għandu jkun immaniġġjat l-iskart mingħajr ma jiddaħħlu taxxi. It-tariffi tal-MEPA tnaqsu bin-nofs u bekk l-industrija tal-bini ħadet nifs ġdid. Dawk li se jixtru l-ewwel dar ġew inċentivati għaliex mhux se jħallsu t-taxxa tal-boll. Filwaqt li twettqet il-weda ta' childcare b'xejn, tnaqqas il-pis tat-taxxa l min iħaddem in-nies miegħu qed jingħataw il-flus lura li tħallsu fuq VAT tar-reġistrazzjoni tal-karozzi. Il-Prim Ministru fakkar li dan il-Gvern daħħal aktar trasparenza permezz tal-liġijiet tal-whistleblower, it-tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi għal reati marbuta ma' korruzzjoni u eventwalment tidħol il-liġi ta' finanzjament tal-partiti. Il-Prim Ministru qal li dan huwa gvern li jaħdem li huwa ta' prinċipju, mhux ser jaċċetta diskriminazzjoni għal bażi tal-orjentazzjoni sesswali u qed jaħdem biex jidħol id-dritt tal-Unjoni Ċivili. Nistaw inserħu rasna illi uliedna ħajkunu qed jgħixu f'pajjiż fejn l-ugwaljanza mhijiex kelma miktuba fuq karta immija valur illi ngħixuh ta' kuljum. Il-Prim Ministru stqar li dan il-Gvern qed jaħdem fil-qasam soċjali. Madwar 22,000 tifel u tifla jinsabu f'familji fil-faqar. Dawn il-familji se jingħataw 400 euro kull wieħed. Marit sitwazzjoni fejn tagħti il-flus ċekk u barra bid-daqq. Dawk il-flus ma rridx li jintefqu fis-sigaretti, ma rridx li jintefqu fil-lob, ma rridx li jintefqu fil-vizzji. Dawk huma flus li jridu jmorru għat-tfal. Il-mexxej Laburista spjega li hawn realtajiet oħra bħal l-litterizmu. Tkellem dwar l-enerġija u fakkar li sena ilu l-Partit Nazzjonalista kien ibeżża li l-gass huwa ola miż-żejt li ma jeżistux vapuri li jġorru l-gass u issa din is-sena qed jgħidulna li saru l-esperti ta' dan it-tip ta' vapuri. U jxewxu kemm jippruvaw ixewxu lin-nies ta' Marsaxlokk u tal-Inħawi. Jien naf biċ-ċert illi kif ix-Xlokkajri nista' Berzebbu ġew tas-Sawt m'hemmnuhomx qabel l-elezzjoni ġenerali hekk ukoll mhux ħajkunu qed jemmnuhom issa. Għax dawn xi kredibilità għandhom dawn in-nies li jagħmlu mis-Sawt f'25 sena il-misbla ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li ħaddieħor ma kellux il-kuraġġ u rrieda li jagħti sinjal lil dan il-pajjiż billi ma tax imqarru waħda mill-karigi istituzzjonali maġġuri lil xi ħadd tas-sess femminili. Al kuntrarju wara 25 sena se naraw mara f'waħda minn dawn il-karigi istituzzjonali. Kif Marie-Louise Coleyro Preca kienet innominata bħala President tar-Repubblika. Tkellmu wkoll id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela u l-President tal-Partit Daniel Mikallef. It-tnejn sellmu kemm lil Marie-Louise Coleyro Preca bħala President ġdid tar-Repubblika kif ukoll lil Miriam Spiteri De Bono li temmet is-servizzi tagħha fih dan l-Aqda Nisa Laburisti.